it-twelid ta' San Juan Battista, sena B, u d-disa tal-vigili. L-ewwel qari, qari mill-ktib tal-profeta Ġeremija. Fi żmien Ġożija, il-mulej kellimni u qalli, qabel ma sawwartek fil-ġuf, għaraftek. Qabel ma ħriġt minn ħdan ommok, għaddistek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt. Ah, sidi l-mulej, arani, ma nafx nitkellem. Għadni żgħir. U l-mulej weġibni. Tajċ għadni żgħir. Int tmur kull fejn nibatek u tajt kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax jiena miegħek biex neħilsek. Din kelma tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u mesli f'ommi. U qalli l-mulej, ara, qedtlek klimi fuq f'ommok. Ara, jiena llum qedtek fuq il-ġnus u saltniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Il-kelma tal-mulej, ir-rodu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Min ħdan ommi inti ħatni. Fik mulej nistken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Fil-ġustizzja tiegħek ħolni u eħlisni. Mejjel widintek lejja u salvani. Min ħdan ommi inti ħatni. Kun għalija sur tal-ken u fortizza qawwija għall-ħelsin tiegħi. Għax blata tiegħi u fortizza tiegħi int, Alla tiegħi, eħlisni minn qid il-ħażin. Min ħdan ommi inti ħatni. Għax int mulej it-tama tiegħi. Mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożijti. Fuqek intlaqt sa minn ġuf ommi. Min ħdan ommi inti ħatni. Min ħdan ommi inti ħatni. F'ommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kull jum is-salvazzjoni tiegħek. O Alla, sa minn żożijti jien tallimtni u jiena nxandar s'issa l-ġubijiet tiegħek. Min ħdan ommi inti ħatni. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, intom lil Ġesu Kristu ma rajtuhx, imma tħobbuh. U waqt li issa temnu fih, għalkemm ma tarawhx, tifirħu b'ferħ li ma jitfissirx u ma jitqis. U hekk tiksbu lan tal-fidi tagħkom, is-salvazzjoni ta' ruħkom. Fuq din is-salvazzjoni stħarġu u tkixfu il-profeti li ħabru l-grazzja li kellha tkun motija lilkom. Huma kienu jitkixfu f'min u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispirtu ta' Kristu li kien fihom. Meta kien jixed minn qabel fuq id-dbatijiet ta' Kristu u fuq il-glorji tiegħu li kellhom jiġu warajhom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom, imma għalikom. Kien jiswa dak li huma kienu jħabru u li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom il-bxara t-tajba. Dawn huma ħwejjeġ li imqar l-anġli jixtiequ jifhmuhom. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr
lill-Alla. Ġi bħala xut biex jixed għad-dawl biex jilesti lill-mulej poplu imħejji sewwa. Evangeliu skont San Luqa. Fi żmien Erodi, sultan tal-Ludija, kien hemm qassis jismu Zakkarija. Mit-taqsima ta' Abija. Il-mara tiegħu kienet minn uliet Aaron u kien jisimha Eliżabetta. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla. U kienu jimxu bl-nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. U liet ma kellhomx għax Eliżabetta ma setax ikollha. U t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla. Billi kien imissa it-taqsima tiegħu u ntażelu bix-xorti biex skont id-drawwa tal-liturġija jidħol jaħraq l-inċens fit-tempju tal-mulej. U l-kotra kollha tal-poplu kienet barra titlob fil-ħin tal-inċens. U dirlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-altar tal-inċens. Zakkarija malli raħ tħawwad u waqa' fuqu l-biża'. Imma l-anġlu qallu: "Tibżax, Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemat. Martek Eliżabetta sa tagħtik iben u inti issemmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkunu ħafna dawk li jifirħu bit-twelid tiegħu għax hu jkun kbir quddiem il-mulej ma jkun jixrob ebda mbit jew xorb qawwi u jimtela bl-Ispirtu Santu sa minn ġuf ommu u huwa jreġġa' ħafna minn uliet Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom u hu nnifsu ġej qablu mimli bl-Ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex ireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu ireġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti ħalli bekk lill-mulej ilestilu poplu imħejji sewwa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. U d-disa tal-jum. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħuni, Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, minn ħdan ommi ftakar f'ismi, għamilli f'ommi xabla msinna, taħt id-delta jiduħ bini,
għamel minni vleġġa maħtura. Fil-barzakka tiegħu ħbini u qalli: Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. U jingħad: għalxejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti? Imma il-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li minn ħdan ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu r-reġġalura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar fajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli: Tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tribù ta' Ġakob u treġġa' lura il-fdal ta' Iżrael? Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa tru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ir-rodlok ħajr, għax tal-ħaġeb għamiltni. Mulej, int tarbilni u tarafni. Int taf meta noqgħod u meta nqum. Int taraf mill-bogħod ħsibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Ir-rodlok ħajr, għax tal-ħaġeb għamiltni. Int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi inti nsiċtni. Ir-rodlok ħajr, għax tal-ħaġeb għamiltni. Tal-ħaġeb huma l-emejjel tiegħek. Ir-rodlok ħajr, għax tal-ħaġeb għamiltni. U l-ruħi inti tafa tajjeb. Ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qiegħan tal-art. Ir-rodlok ħajr, għax tal-ħaġeb għamiltni. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lill-missirjietna qiegħed il-David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. U minnislu li Alla skont il-weda tiegħu ġib għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni dir ix-xandar mamudija tandiema lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li jintom taħsbu li jien. Dan ġej warajja u jien anqas jistħoq li nħol il-qorq ta' riġleħ. Ħuti, u li tinnisel ta' Abram u intom li tibżaw minn Alla, lilna kienet mibewta l-bxara ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu.
mill-Evanġelju skont San Luqa. Elizabetta għal ilha żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li ilmu lej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-tmien jum ġew biex jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija għall-missieru. Imma qabżet ommu u qalet: "Le, imma Ġwanni jkun jismu?" Allura, ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek? Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'ried isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq xiex jikteb u kiteb hekk: "Ismu huwa Ġwanni." U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess, Zakkarija infetaħlu f'ommu, il-sinu nħall u beda jitkellem u jfaħħar l-Alla. U l-ġirien tagħhom il-kol qabadhom il-biża' u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: "Mela, x'għad ikun dan it-tifel?" U tassew, qiegħed il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u saħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej: "Tifħir lilek, Kristu."